ċifri tal-Eurostat juru li sal-aħħar ta' Marzu li għadda Malta kellha s-sitt l-inqas rata ta' persuni jfittxu x-xogħol fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u s-seba' l-inqas rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ taħt il-25 sena. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru li fl-aħħar ta' Marzu li għadda ir-rata ta' qatt f'Malta kienet 3.5%, 5% anqas meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Brata nqas ta' qatt minn Malta kien hemm il-Polonja u l-Ungerija li l-qatt f'dawn il-pajjiżi kien 1% anqas minn Malta, l-Olanda u l-Ġermanja b'2 u 3% inqas minn Malta u r-Repubblika Ċeka brata ta' 1.9%. L-istatistika Ewropea turi li r-rata medja ta' qatt fil-pajjiżi taż-żona tal-Ewro f'Marzu kienet ta' 7.7% filwaqt li kienet ta' 7.8% fi 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea fejn kważi 16 miljun ruħ jinsabu bla xogħol. Il-Greċja għandha l-ogħla rata ta' qatt 18.5% u Spanja b'14%. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.